Id-Deputat Nazzjonalista Darin Karabot qed jibqa' jagħmel żbalji mill-aktar bażiċi. Dan qed jagħmlu kemm fil-Parlament kif ukoll mal-midja, tant li f'intervista mal-Malta Today wera li f'għaxar xhur bħala deputat lanqas intebaħ minnu l-wib tal-grupp parlamentari tal-Gvern. Skont dak li Karabot qal il-Malta Today, id-deputat Glenn Bedingfield m'għadux ipoġġi fuq il-Kumitat Parlamentari għal Kontijiet Pubbliċi għax huwa l-wib tal-Gvern. Filwaqt li m'hemm ebda regola li tgħidlek li wib ma jistax ikun f'dan il-Kumitat, Karabot lanqas biss induna li Bedingfield mhuwiex il-wib tal-Gvern. Il-website tal-Parlament turi li Bedingfield għandu rwol importanti fosthom li jmexxi l-Kumitat tal-Affarijiet Barranin u Ewropej, iżda nserta li dan mhux dak li semma Karabot. Dan mhux l-ewwel żball bażiku reċenti tad-deputat Karabot li hu rrapportat li flaqa tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista qal lil kap li mhux juri biżżejjed sens ta' tmexxija. Fil-Parlament lill-Ministru għall-Intern Byron Camilleri, Karabot staqsih dwar il-ħsieb li l-uffiċjali tal-komunità jiġu jaqgħu kollha taħt entità pubblika. Min-naħa tiegħu il-Ministru Byron Camilleri fakru li dak li qed jistaqsi dwaru ilu li sar mill-2018, meta wara li twaqfet l-Aġenzija Liesa, il-ħaddiema tal-kuntrattur li huma msejħa uffiċjali tal-komunità ġew trasferiti mal-Aġenzija. L-istess deputat nazzjonalista staqsa dwar titjib tal-kundizzjonijiet u l-pagi tal-gwardjani lokali. Il-Ministru hawnhekk fakkar f'kif il-ħaddiema tal-Aġenzija Liesa diġà qed igawdu minn kundizzjonijiet aħjar wara li f'Lulju li għadda ġie ffirmat ftehim kollettiv ġdid li ntlaqa tajjeb mill-ħaddiema ta' din l-Aġenzija.